Meta din il-ġimgħa l-Parlament approva b'maġġoranza ta' 2/3 ir-riforma fil-ħatra u d-dixxiplina tal-ġudikatura, kulħadd ipprova jieħu xi ftit mill-mertu. Iżda il-verità hija waħda. Il-Partit Nazzjonalista appoġġja din il-liġi għax m'għadux fil-gvern hu. Ir-riforma nfassla mill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici ma tħallix il-poter kollu tal-proċess biex jinħatar ġudikant fidejn il-Prim Ministru. Sa meta kien fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista mhux biss ma implementax din ir-riforma iżda anqas biss rieda. U dan iddikjarah pubblikament. Carmelo Mifsud Bonnici, ex-Ministru tal-Ġustizzja, f'Ottubru tal-2006 kien iddikjara li l-mod kif kienu jinħatru l-ġudikanti direttament mill-Prim Ministru kienet sistema li taħdem. Mifsud Bonnici għadu sal-lum il-ġurnata parti mix-Shadow Cabinet ta' Simon Busuttil u ftit ta' snin ilu meta l-ġudikanti seta' jagħżilhom direttament u kien qal meta xi ħadd jinħatar ġudikant isir diskors li jispjega il-merti tal-persuna. Għalih dan kien biżżejjed. Dak iż-żmien kienet isir suġġeriment tal-Bord tal-ħatra tal-Ġudikatura u Carmelo Mifsud Bonnici iddeskrivih bħala ostaklu. Għalkemm ma sar xejn minn tal-inqas 10 snin ilu diġà kien hemm prim imħallef jitkellem dwar il-bżonn ta' bidla. Taħt is-sistema tagħna immudellata fuq sistema skaduta Ingliża, il-ħatra ta' membru tal-ġudikatura hija kollox responsabilità tal-Prim Ministru, kien qal il-Prim Imħallef De Gaetano li min-naħa tiegħu kien għamel numru ta' proposti li kienu miċħuda minn gvernijiet nazzjonalisti. Tant il-Partit Nazzjonalista ma rix jerħi l-poter min idu, tant kien komdu jaħtar l-imħalfin u l-maġistrati mingħajr forma ta' kontabilta illi lanqas fl-aħħar manifest elettorali ma propona xi forma ta' bidla. Taħt punt 102 il-Qrati tal-Ġustizzja tkellem dwar il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja, il-ħinijiet tal-kawżi, ir-riżorsi umani assinjati mal-ġudikant, il-proċessi elettroniċi, it-taħriġ u l-kundizzjonijiet tal-ġudikatura. Ebda kelma fuq sistema differenti ta' kif jinħatru l-ġudikanti. Bidla li donnu saret importanti biss fil-mument li Simon Busuttil ma baqax bil-poter fidejh.